It-tlieta 19 ta' Marzu, data għażiża għall-Knisja Kattolika li fiha niċċelebraw il-festa ta' San Giuseppe. Din is-sena id-data ta' għada se jkollha sinifikat ikbar. Dan hekk kif dan il-jum se ssir il-quddiesa inawgurali fil-bidu tal-pontifikat tal-Papa Franċisku, ċerimonja li għaliha ser jattendu l-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna. Ftit wara 3 ta' filgħodu bejn it-2 u 3 titira charter tal-Air Malta ser tieħu delegazzjoni Maltija lejn Ruma mmexxija mill-President George Abela għal din il-quddiesa inawgurali. Id-delegazzjoni Maltija ser tinkludi l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Lorenz Gonzi wara li dan aċċetta stedina li jagħmillu l-Gvern Malti. Ixejjer il-bandiera Maltija għada fil-Vatikan se jkun ukoll l-Isqof Awżiljarju Monsignor Charles Scicluna li se jkun qed jattendi f'isem il-Konferenza Episkopali Maltija. Il-quddiesa inawgurali ta' Jorge Mario Bergoglio bħala kap ġdid tal-Knisja Kattolika tibda fid-9:09 ta' filgħodu u mistenni għaddum madwar 3 sigħat. Bergoglio ġielet Papa nhar l-Erbgħa li għaddew wara l-konklavi li ħaħ 5 votazzjonijiet. Il-Papa ħabbar li għażel l-isem Franġisku f'ġieħ San Franġisk ta' sinonimu mal-faqar u l-paċi għax fi kliemu irid knisja fqira li tħares il-faqar fid-dinja. Papa Franġisku sar is-suċċessur ta' Benedittu 16 li f'nofs frar li għadda ħabbar li kien ser jirriżenja minħabba raġunijiet ta' saħħa fl-età ta' 85 sena.